Robert Abela u lil Dr. Lydia Abela f'din is-sessjoni plenarja ta' din il-konferenza ġenerali. Kif jieħdu postom il-Prim Ministru Dr. Lydia Abela nilqalilkom delegati għal din il-konferenza ġenerali hawnhekk f'Manuel Island. Nilqa' il-Korp Diplomatiku u r-rappreżentanti tal-korpi kostitwiti. Grazzi tal-li tinsabu magħna llum u fuq kollox nilqgħu wkoll lil dawk li qed isegwuna mid-djarhom permezz ta' trasmissjonijiet fuq l-istazzjonijiet One kif ukoll fuq Facebook. Minn hawn u ftit ieħor ser billi nibdew din il-konferenza ġenerali bil-kelliema li ser jindirizzaw din il-konferenza illum. Grazzi ħafna u nistgħu propju nibdew din il-konferenza ġenerali. U ser nibda billi nsejjaħ l-ewwel kelliema għallum lil Giulia Farrugia Portelli. Il-lejla tajba, grazzi ta' din il-merħba ta' sew sabiħa. Kieku jistaqsuni int min int, inwieġeb jiena jiena Maltija u jiena Laburista. F'dik l-ordni u bi kburija. Għax meta inħares lura lejn din il-leġislatura illi qegħdin fiha, nara dak kollu li jien emmint fih, dak li jien għadni nemmen fih. Ftit aktar minn 4 snin ilu tlajt fuq dan l-istess park tal-konferenza ġenerali tal-Partit Laburista, l-ewwel konferenza ġenerali li għad kont indirizzajt. Dakinhar mingħajr pretensjonijiet kont qedtilkom illi il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien qedlu iva naċċetta illi nikkontesta l-elezzjoni ġenerali f'isem il-Partit Laburista. Dakinhar qedtilkom jien waħda minnkom. Illum dik l-istess mara se titkellem bħala bħala Maltija, bħala Ministru Laburista. Bħala mara illi ma nuħux le bħala tweġiba u bħala mara li ma naċċetta qatt lil min irid ikasbar lil Malta u jumilja quddiem pajjiżi oħra. Bħala mara illi nemmen illi kull tifla hija ugwali daqs kull tifel ieħor. Li kull tifla għandha titħalla toħlom li tilħaq frontieri li sissa ħadd għadu ma laħaq. Imma mhux li toħlom biss, li bħala gvern, bħala partit natuk dak il-pedament biex int tassew tasal. Bħala mara li nemmen li kulħadd għandu sem u valur f'soċjetà li hija riformista. Dan huwa l-aktar gvern riformista fl-istorja ta' pajjiżna. Għexna u għadnet ngħixu l-aktar mumenti storiċi f'dan il-pajjiż. Għattasal ġurnata fejn it-tfal tagħna, fejn it-tfal tagħkom li radwhom iridu jiġu hawnhekk, ngħidulhom illi f'dawk iż-żewġ leġislaturi aħna konna hemmhekk. Aħna għexna dawk il-mumenti. Għexna l-mumenti fejn Gvern Laburista ħadem biex ġenituri ikollhom IVF b'xejn u janqu lil uliedhom għall-ewwel darba. Bkejna magħkom il-ġenituri li batejtu. U llum kull meta turujna lil uliedkom li għalqu 3 snin jew ftit aktar, aħna nifirħu magħkom. Sibtuna magħkom u se tibqgħu issibuna qrib tagħkom. Ħlomna u għatwajna flimkien bħala tim maqut. Tim ta' poplu wieħed illi qed jiġbed il-ħabel fl-istess direzzjoni. Il-ħolma Maltija, illi tkellmet dwar li nieħdu ħsieb il-familji ta' kull wieħed u waħda minn familji li qed isseguna. U hekk għamilna. Child care b'xejn għal kull min irid jaħdem jew min irid jistudja. U għandna hawnhekk l-akbar numru ta' nisa li qatt daħlu fid-dinja tax-xogħol. Żidna iċ-Children's Allowance. Daħħalna allowances ġodda għal min jadotta jew inkella jagħmel fostering. Dan u l-aktar gvern bl-akbar ġustizzja soċjali. Fl-2020
iddedikajna l-akbar spiża fuq benefiċċji soċjali. €1 biljun. €1 biljun għalikom Maltin u Għawċin. Din hija differenza bejn gvern laburista u gvern nazzjonalista. Ħaddieħor seraqlek flus minn butek u ntaxxak sena waħda wara l-oħra. U aħna investejna fik, fil-familja tiegħek, din hija differenza. L-anzjani tagħna fejn intom? Qed nara uħud minnkom preżenti hawnhekk. Intom il-mimmi ta' għajnejna. Aħna investejna €100 miljun aktar milli kien jonfoq gvern tal-PN fl-2012. Dawn huma l-fatti. Fil-housing, riforma storika bla preċedent. L-inqas ammont ta' nies fil-waiting list tal-housing u l-ikbar numru ta' nies li huma sidin ta' djarhom. Jekk inħares lejn l-aħħar 4 snin, ngħid grazzi illi ġejt fdata b'riformi illi ħallew u għadhom iħallu marka warajhom. L-ewwel liġi illi għaddejna bħala tim u kont kuntenta illi bħala Ministru ressaq din il-liġi fil-Parlament kienet dik favur il-żgħażagħ ta' 16-il sena Maltin u Għawċin ikollhom id-dritt illi jivvutaw fl-elezzjonijiet ġenerali ta' dan il-pajjiż. Konna fost l-ewwel fl-Ewropa li tajna dan id-dritt. Din hija l-ikbar għodda ta' demokrazija. Iż-żgħażagħ li bil-fatti ngħidulkom intom l-akbar qalb tħabba ta' dan il-pajjiż u ta' dan il-partit. Flimkien magħkom iż-żgħażagħ se nkomplu nfasslu il-futur ta' pajjiżna. Dawn il-mitt idea illi smajna propju tul il-ġimgħa li għaddiet se joħduna għal ħolma illi jmiss. Ta' pajjiż illi jkompli jikber, ta' pajjiż illi ma jieqaf qatt jaspira, ta' pajjiż illi rrid jibqa' jiġġedded. Aħna partit illi rridu li nkomplu ninvestu fis-sostenibilità. Li tajjeb illi noħolmu il-pajjiżna jgħaddi għal karozzi li huma elettriċi, imma mhux li noħolmu biss u mhux se noħolmu biss. Dan id-dokument se jgħinna naslu u natwaw. Kif attwajna dak kollu illi aħna wedna tul is-snin li għaddew. Li naraw aktar nisa fil-ħajja politika, riforma li verament kienet għada u tibqa' l-qalbi. Jekk jien b'tifla żgħira qed jirnexxieli nservi fil-politika, kull raġel u kull mara li għaddej minn dik l-esperjenza se jasal u jirnexxi wkoll. Irridu nkomplu noħolmu u naħdmu għal pajjiż fejn ikonna kwalità ta' ħajja aħjar. Ta' spazji aktar miftuħa din il-ġimgħa rajna il-ftuħ ta' wiet il-Fulija, il-Family Park, kif ukoll rajna kif se jiġi żviluppat b'mod sabiħ qrib kemm jista' jkun ambjent mill-isbaħ il-Benajsa Family Park. U se naslu għaliex għandna Prim Ministru żagħżugħ li jwettaq dak illi jgħid, li għandna Prim Ministru b'viżjoni ambizzjuż illi meta isemmi il-kelma Malta iħossa u jgħixha f'kull deċiżjoni li jieħu. Robert Abela, in-nies qed turik illi tassew tħobbok. U dak hu li jaqadna u li għamilna poplu wieħed maqut. Jiena ngħid sentenza waħda. Jekk mexxej għadda mit-test waqt l-ikbar sfida fid-dinja, Malta se jkollha fiduċja akbar fik la jgħaddi kollox. Grazzi tassew, Robert Abela. U grazzi wkoll lid-Deputat Prim Ministru Chris Fearn. Chris, pajjiżna ma setax ikollu Ministru tas-Saħħa aħjar meta fid-dinja ġiet l-akbar sfida tal-pandemija. Kenna l-akbar budget li qatt kellna fl-istorja ta' pajjiżna fejn tidħol is-saħħa u qed nagħtu l-aħjar riżultati fil-vaċċinazzjoni. Grazzi, Chris. Jiena
nixtieq ngħid grazzi illi fdajtuli portafoll daqshekk rik, inklużjoni u kwalità tal-ħajja. Huwa privileġġ illi isservi fis-soċjal. Huwa privileġġ illi min hu diżabbli jgħidli ma u jannaqni. Fl-ewwel laqgħa li kelli ma' persuni illi huma ġenituri ta' tfal b'diżabilità dakinhar għedtilhom jien għandi tifla waħda biss. Imma it-tfal tagħkom se nħobbhom bl-istess imħabba li jiena nħobb lit-tifla tiegħi. Huwa privileġġ li għandna gvern illi jkompli jistinka li jara l-akbar persuni b'diżabilità li qatt kellna fid-dinja tax-xogħol. Rekord aktar minn 4,000 persuna b'diżabilità li llum qiegħda fid-dinja tax-xogħol. Li min għandu diżabilità severa aħna tajnieh paga minima. Ftit tal-ġimgħa oħra se nħabbru l-ewwel strateġija għal persuni b'diżabilità. U se nkomplu naħdmu u se nkomplu nġibu ir-riżultati. Ġimgħa ilu il-Gvern ta' messaġġ b'saħħtu fil-Parlament illi le mhux okej illi tajjar persuna b'diżabilità jew inkella tagħmilha bullying minħabba d-diżabilità li għandha. U la jiftaħ il-Parlament f'Ottubru li ġej se ngħaddu għat-tieni qari li jsir reat kriminali min jagħmel dan il-ġest illi wieħed ma jistax ħlief jikkundannah. Għax meta tweġġaw intom, aħna nweġġaw magħkom. U jiena nixtieq nagħlaq. 4 snin wara illi attiva, nerġa' ngħid iva. U nerġa' ngħid iva kif se jgħidu iva mill-ġdid eluf ta' persuni Maltin u Għawċin. Iva li rridu naraw li dan il-partit ikompli jiġġedded. Rajna l-ewwel president ta' dan il-partit mara, Ramona Attard. Int ta' aspirazzjoni għal kull tifla li toħlom li timxi il-mixja politika. 4 snin illi rajna Partit Laburista li ma jibżax jieħu l-aktar deċiżjonijiet li huma diffiċli biex ikompli jikber fl-idejat, fil-ħsieb, fl-emozzjonijiet tiegħu. Nemnu fil-kobbor ta' partit li ma jibżax jisfida l-ħsieb biex inkunu aħjar u aħjar minn ħaddieħor minn partiti oħra. Dan u tassew wieħed mill-isbaħ momenti li qed jgħix il-Partit Laburista għaliex flimkien bil-mitt idea qed infasslu tassew il-paġna li jmiss u l-futur tal-Partit Laburista. Nirringrazzjakom. Grazzi Giulia Farrugia Portelli u issa nistieden lill-Lendi Ellu l-issa biex jindirizza lil din il-konferenza. Prim Ministru, Dr. Lidia Abela, membri tal-amministrazzjoni, delegati ħbieb, insellmilkom. Nemmen li s-suċċess ta' dan il-partit glorjus huwa marbut mal-karattru progressiv tagħna. Fuq kollox aħna partit glorjus għax għamiltuh glorjus intom u dawk li ġew qabilna. Għalaqna mit-sena mitwaqqif ta' dan il-partit, snin li matulhom għaddejna minn ħafna episodji li għamluna dak li aħna llum. U mal-esperjenzi li jsawruk fil-ħajja huwa fl-obbligu tagħna issa li nitalmu minnhom biex nieħdu dan il-partit tagħna fuq livelli oħrajn. Biex jibqa' dak il-partit li jibdel għall-aħjar ħajjet in-nies. Għax fl-aħħar mill-aħħar aħna rridu nirbħu biex jirbħu n-nies. Aħna dejjem konna l-partit tal-bidla. Il-bidla kienet propju s-suċċess ta' dan il-partit, jew aktar minn hekk il-kuraġġ li nbidlu. Qed nagħmel enfasi fuq il-karattru politiku tagħna bħala laburisti għaliex nemmen li dan huwa element li jiddistingwina minn ħaddieħor. Huwa permezz tal-karattru politiku tagħna li l-Partit Laburista fil-Gvern qed jibqa' jkun ta' ġid għal familji Maltin u Għawċin. X'in l-aktar ħaġa importanti għall familja tagħna? Is-serħan il-moħħ. Dak hu l-Partit Laburista, is-serħan il-moħħ. Illi f'pandemija qomna l-okkażjoni u żgurajna ħadd ma jaqalura. Serħan il-moħħ illi dak in-nannu jew nanna llum jista' jagħti xi ħaġa tal-flus
lin-neputi għażiż tiegħu għaliex jaf li gvern Laburista ħajerġa' jolli l-pensjonijiet. Serħan il-moħħ lil dawk il-familji li jistgħu jaddottaw wilt minn barra u jafu li ħajgawdu minn għotja ta' 10,000 euro minn dan il-gvern. Dan huwa l-Partit Progressiv tagħna li ġala darba fil-gvern kien kapaċi jġib ukoll bidla f'liġijiet importanti għal pajjiżna. Kieku kien hemm il-konservattivi fil-gvern dawk li jissejħu nazzjonalisti, imma nazzjonalisti mhumiex tafux għax kapaċi jkasbru lil pajjiżna. Lanqas biss konna noħolmu li nitkellmu dwarhom dawn il-liġijiet, aħseb wara kemm kienu ser jidħlu fis-seħħ. Dawn huma liġijiet li bis-saħħa tagħhom qiegħed igawdi kulħadd. Konna aħna li tajna leħen, tama u ħajja diċenti lil ħafna minoranzi. Huwa grazzi għal karattru progressiv tagħna iva li wasalna sawn. Illum nitkellmu fuq drittijiet ċivili u kif sena wara l-oħra pajjiżna jibqa' minn ta' fuq nett fuq dan l-aspett. Żgur li ma kienx bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista, għaliex mhux tal-li ma vvotawx magħna fil-Parlament tal-li kienu telqu l-barra. Jienu Klawdja llum għandna serħan il-moħħ li t-tifel tagħna qed jitrabba f'soċjetà inklusiva, soċjetà li taħseb f'kulħadd. Dan huwa l-Partit Laburista fil-Gvern. Ifisser li wasalna da żgur li le. Għad fadal ħafna xi jsir u għalhekk kommessi li nibqgħu naħdmu bħala tim wieħed. Aħna dejjem konna hemm man-nies u dan meta l-aktar li kellhom bżonn. X'differenza minn dawk li għadhom hemm sal-lum fuq il-bankijiet tal-Oppożizzjoni f'isem il-Partit Nazzjonalista? Meta Malta bħal bqija tad-dinja intlaqtet mill-kriżi finanzjarja fl-2008, il-PN ikkastiga lin-nies. Lill-ommi pensjonanta żdilha l-kont tad-dawl u l-ilma u lil ħafna oħra bħala tifalhom il-pilloli out of stock. Murara, kemm kienu qed imexxu fi żmien il-pandemija l-Partit Nazzjonalista timmaġinaw jien ma nimmaġinawx. Lanqas kien kapaċi jġib il-mediċina li kien hemm fuq il-formularju tal-Gvern li kienet ilha hemm mal snin twal. Aħseb wara kemm kien ħajkun kapaċi jinnegozja kif innegozja Gvern Laburista. Il-Prim Ministru Robert Abela, iva inti Prim Ministru Robert Abela u t-tim tiegħu ħadmu lejlu nar biex ħarsu s-saħħa u l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Daku serħan il-moħħ li qed nitkellem dwaru. L-effett ta' din il-pandemija kien ta' 10 darbit akbar mill-kriżi li semmejt. Iżda minkejja dan kellna l-akbar numru li ġew irreġistrati bħala konvenju f'pajjiżna biex aktar Maltin xtraw djarhom. Lanqas numru ta' qatt fl-Unjoni Ewropea meta mqabbel ma' pajjiżi oħra u l-akbar nefqa pubblika f'dik li għandha x'taqsam ma' benefiċċji soċjali u dan mhux għax żdiedet id-dipendenza. Ingħatat għajnuna finanzjarja bla preċedent lil min iħaddem u lil ħaddiem ukoll. Dan kollu sar għaliex pajjiżna għandu ekonomija reżiljenti u s-sistema tas-saħħa robusta. Personalment jien kburi li kont parti minn tim li introduġejna diversi liġijiet li kienu ilhom fuq l-iskaffa għal aktar minn 30 sena. B'responsabbiltà ngħid li fil-qasam soċjali għamilna revoluzzjoni, speċjalment fil-qasam ta' drittijiet ta' tfal, diżabilità u l-anzjani tagħna. L-aktar ħaġa faċli li nagħmlu bħalissa huwa li nibqgħu kif aħna, kif jgħidu bl-Ingliż we rest on our laurels. Però mhix fil-karattru tagħna li nagħmlu dan, u dan huwa l-partit li qiegħed iħares il quddiem viżjoni. U minn hawn ninsellem iż-żgħażagħ kollha li jimmilitaw fil-Partit Laburista li llejla rajt ħafna minnhom hawnhekk. Fil-fatt ftit tal-ġranet ilu ħriġna bil-viżjoni tal-mittidea fejn rajna 10 fora differenti kollha jagħtu l-proposti tagħhom. Jien kelli l-opportunità li nkun parti mill-forum tal-governanza u t-tisħiħ tad-demokrazija f'pajjiżna. Ħriġna bi proposti koraġġużi u dan wara li għamilna r-riċerka u l-istudji tagħna. Ma ltqajniex darba, ħadna ritrattu tellajnieh fuq Facebook kif għamel il-COVID team tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt iltqajna ma' diversi stakeholders anke b'kariga kostituzzjonali qabel ma ħriġna bil-proposti studjati u maħsuba tagħna. Din il-libertà fil-Partit Laburista biex naħdmu nipproponu aktar iġġenna nħossuna kburin li nagħmlu parti minn dan il-Partit Glorjuż. L-isfida hi biex nżommu l-karattru progressiv tagħna. Hekk biss nistgħu noħolqu ġeni aħjar għat-tfal tagħna. Fuq kollox, irdu nibqgħu viċin in-nies.
u nisimgħu dak li għandhom xi jgħidu. In-nies jagħtuna l-fiduċja tagħhom għaliex nisimgħuhom, nkunu qrib tagħhom u nwettqu dak li nwedu. Dan fil-waqt li nkomplu nassiguraw li l-ġid jasal għand kulħadd u jitgawda minn għand kulħadd. Hekk inħallu legat ta' pajjiż mill-aqwa kif l-aħħar mill-aħħar il-Maltin u l-Awċin jixirqilna. Grazzi. Grazzi ħafna NDLU l-issa nistieden lil Byron Camilleri sabiex jindirizza lil din il-konferenza. Kemmu sabiħ illi wara s-senza ta' ħafna xhur qed nerġgħu niltaqgħu mod fiżiku għal din il-konferenza ġenerali. U kull wieħed u waħda minna li qegħdin hawnhekk illum qegħdin hawn għaliex għandna interess komuni. Malta. Malta, pajjiż mill-isbaħ. Malta, pajjiż li mhix il qudiem. Pajjiż li kontinwament iġib ir-riżultati. F'kull qasam. Kull persuna li qed issegwi din il-konferenza ġenerali llum setet tesperjenza u tħoss il-bidla pożittiva li ġab dan il-moviment minn dik il-ġurnata li l-poplu tagħna l-fiduċja sabiex immexxu dan il-pajjiż. Persuni li ġejjin minn kull strada tas-soċjetà Maltija. Jekk hux familji, jekk humiex fid-dinja tan-negozju, jekk hux pensjonanti żgħażagħ, jekk humiex anzjani. Illi kull wieħed u waħda minnhom seta' jesperjenza il-bidla pożittiva. Kull wieħed u waħda minnhom seta' jesperjenza is-suċċess illi għadda minnu dan il-pajjiż. Għaliex dan is-suċċess ħassowh il-familji illi wara budget wara l-ieħor esperjenzaw budget bla taxxa. Ħassowh il-ħaddiema li waqt pandemija riċevew il-COVID wage supplement u setgħu iserħu rashom anke fi żmien diffiċli. Ħassowh l-anzjani tagħna meta budget wara l-ieħor ħassew żieda u esperjenzaw żieda fil-pensjoni tagħhom. Ħassowh iż-żgħażagħ illi setgħu iserħu rashom illi qudiemhom għandhom pajjiż illi joffrilhom l-opportunitajiet li hemm bżonn. Ħassowh dawk illi gawdew minn drittijiet ċivili ġodda illi llum huma wkoll jistgħu jgħidu u jħossu li huma parti minn din il-komunità Maltija. Ħassowh dawk illi setgħu jitilgħu tarġa oħra fis-soċjetà tagħna. Forsi dawk li qatt ma ħasbu illi ħajitilgħu dik it-tarġa. Ħassowh dawk is-soldati, dawk il-ħaddiema tal-korpi dixxiplinati illi esperjenzaw pagi aħjar, illi esperjenzaw drittijiet aħjar wara 25 sena illi ħalli ħaddieħor ħallihom friżati. U ħaddieħor x'għamel? Ħaddieħor mar jagħmilhom kwerela biex jitfagħhom il-ħabs. Ħaddieħor mar jagħmel kwerela lill-Prim Ministru biex jitfgħu il-ħabs. Imma aħna waqafnilhom. Qudiemhom sabu ħajt tal-azzar. U dik hija differenza bejnietna. Dik hija l-bidla illi ġab dan il-moviment. Dik hija l-bidla illi għamilna fis-soċjetà Maltija matul dawn is-snin illi poplu tagħna u għafdana bil-fiduċja tiegħu sabiex immexxu dan il-pajjiż. U dan huwa gvern illi jilħaq bilanċ. Jilħaq bilanċ sabiex naraw pajjiżna illi jista' jimxi il-qoddim. Fl-aħħar xhur għaddejna minn żminijiet diffiċli. Id-dinja kollha għaddiet minn żmien diffiċli. Però qudiemna ġej żmien li huwa eċitanti. Ġej żmien eċitanti kemm għall-partit u kemm għall-pajjiż. Qudiemi hawnhekk illum hawn delegati tal-Partit Laburista. U forsi l-mistoqsija li tagħmlu tgħidu ma jien bħala delegat. X'irwol għandi fil-futur ta' pajjiżna, fil-futur ta' Malta. Huwa l-obbligu u dmir ta' kull wieħed u waħda minna illi naraw li pajjiżna jibqa' miex il qudiem. Huwa dmir ta' kull wieħed u waħda minna illi naraw li nibqgħu niġġeddu. Għaliex it-tiġdid tal-Partit Laburista ifisser aktar tiġdid tal-pajjiżna. Illum jiena kburi u sodisfatt illi naħdem f'partit illi qed nara l-istrutturi tiegħu illi qegħdin ikomplu jiġġeddu, f'partit illi l-idejat tiegħu ikomplu jiġġeddu. Persuni ġodda li jersqu l-qudiem sabiex jagħtu ħinhom għas-servizz tal-pajjiż. U dak it-tiġdid stajna anke nesperjenzawh matul dan l-aħħar sena u nofs.
18 xahar ilu dan il-partit għamel deċiżjoni ta' tiġdid. 18 xahar ilu għażilna lil Robert Abela bħala mexxej tal-Partit Laburista. Però dakinhar ma żinniex lil Robert Abela u waqafna hemmhekk. Dakinhar għażilna l-viżjoni ta' Robert Abela. Dakinhar għażilna twemmin ta' Robert Abela. Dakinhar għażilna dak li Robert Abela jemmen fih u rrid iwettaq. Dawk ir-riformi li komplejna nibnu fuqhom u riformi ġodda li għamilna matul dawn 18 xahar. Ħarsu ftit lejn ir-riformi li rnexxilna nagħmlu fejn jidħol l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Ftit tal-jiem ilu ħareġ rapport tal-Kummissjoni Ewropea li jaraf u jfaħħar id-deċiżjonijiet tal-Prim Ministru Robert Abela u tal-Gvern fejn jidħol anke il-riformi tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Kemm ir-riformi kostituzzjonali u anke l-istituzzjonijiet infushom. Għaliex bid-deċiżjonijiet u riformi li għamilna u qed nagħmlu qed illestu l-istituzzjonijiet tagħna l-futur. U x'wassalna sawn għaliex kellna Prim Ministru li lest jieħu deċiżjonijiet. X'wassalna saw gvern u partit illi lest jieħu deċiżjonijiet, illi lest ibiddel, illi għandu rrieda kbira ġo fih illi jbiddel. U llum għandek ħatrit prinċipali f'pajjiżna illi fil-ħatra tagħhom m'hemmx interferenza politika. L-istess għamilna fil-korp tal-Pulizija, forsi t-tettur li jien responsabbli minnu. Li għamilna t-tiġdid, li għamilna riformi kollha li hemm bżonn. Ħaddieħor kien komdu ħafna jipprova jmajna l-istituzzjonijiet, jmajna l-korp tal-Pulizija, jattakka kontinwament. Iżda meta kellu ċans it-tibdili li jitkellem fuq u m'għamlux. Meta kellu ċans ir-riformi illi tant qalbihom m'għamilhomx. U kellu jkun dan il-Prim Ministru illi kellu rrieda illi jagħmel dawk ir-riformi. Illi llum fil-korp tal-Pulizija mhux biss għamilna dawk ir-riformi, iżda qed nofru servizzi ġodda illi qed naraw li l-komunitajiet tagħna jkunu aktar siguri, illi naraw li nagħtu assistenza lil diversi persuni li forsi qabel kienu jiġu minsija. U x'wassal imbagħad dan? Wassal għal aktar fiduċja mhux biss fil-korp tal-Pulizija ma anke fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Però dawn it-18 xahar dawn ma kinux biss l-unika riformi li għamilna. Komplejna nimplementaw dak li nemnu fih. Dak li nemnu fih aħna bħala partit, dak li nemnu fih aħna bħala moviment, bħala gvern. Il-ġustizzja soċjali, drittijiet għal kulħadd, aktar ugwaljanza, aktar opportunitajiet għal kulħadd. Tajna serħan il-moħħ li l-eluf ta' familji illi jgħixu f'kirjiet dawk meqjusa bħala ta' qabel in-1995. Illi bid-deċiżjonijiet illi ħadna irnexxielna nilħqu bilanċ ġust bejn id-drittijiet tas-sit u d-drittijiet tal-inkwilin. Anke billi l-gvern ġar parti minn dik ir-responsabilità. Tajna lura id-dritt tal-lif illi ħaddieħor kien seraq lil ħaddiema tagħna u llum dak id-dritt qed jerġa' jingħata lura lil ħaddiema tagħna. Komplejna naħdmu għal aktar drittijiet ċivili ġewwa pajjiżna. Ftit tal-ġimgħat ilu emendi għal-liġi tad-divorzju illi qed tagħti ċans il diversi persuni illi forsi ma kellhomx żwieġ feliċi, illi jistgħu jkomplu bħajjithom, illi permezz hekk qed inkomplu inwaqqgħu il-ħitan konservattivi ta' pajjiżna. Sfortunatament, ħarsu lejn il-bankijiet tal-oppożizzjoni u dawk il-ħitan konservattivi għadhom hemmhekk. Min kien ibeżza bl-infern illum qed imexxi il-Partit Nazzjonalista. U xogħolna hu li dawk il-ħitan inkomplu waqqawhom. Xogħolna hu li ndaħlu aktar drittijiet. Xogħolna huwa li nagħmlu aktar riformi, illi nkomplu nġibu il-bidla pożittiva. Għaliex dik hija r-ruħ soċjali li jsawwar fina dan il-partit. Dik hija r-ruħ soċjali li jsawwar fina dan il-moviment. Illi naraw li kulħadd ikollu ċ-ċans tiegħu fil-ħajja. Hekk għamilna u hekk ser nibqgħu nagħmlu. U din il-bidla minnija brieda tal-azzar. Għaliex verament nemnu fiha kull wieħed u waħda minna parti minn dan il-moviment.
Però issa aktar minn qatt qabel jeħtieġ il-inxamru l-kmiem. Il-inkomplu naħdmu, speċjalment fuq il-wedjiet li għamilna lill-poplu tagħna. Baqanna viżjoni xi wettqu. Baqanna sfidi x'nindirizzaw. Però l-poplu huwa moħħu mistrieħ għaliex il-poplu Malti Wawċi jafda lil dan il-partit. Il-poplu Malti Wawċi jafda lil dan il-moviment sabiex jindirizza dawk l-sfidi. U lejla nixtieq intemm b'appell wieħed lilkom. Dan huwa vjaġġ li bdejna flimkien, illi għadu fil-bidu tiegħu, minkejja li diġà wettaqna ħafna. Allura ejja nkomplu nġibu il-bidla. Ejja nkomplu nilqgħu nies ġodda fostna sabiex li huma wkoll ikollhom ir-rieda sabiex ikomplu jġibu il-bidla pożittiva ġewwa pajjiżna. Ejja nkomplu nkunu viċin in-nies. Ejja nkomplu nisimgħu. Ejja nkomplu nkunu ta' spalla għall-Prim Ministru anke fl-aktar momenti ta' sfida. Għaliex din mhix bidla ta' partit, din mhijiex bidla ta' gvern. Din hija bidla ta' poplu Malti Wawċi illi joħlom u jaspira illi għada ikun aħjar millum. Sabiex pajjiżna jibqa' jkollu futur sabiħ qudiemu. Fuq kollox ejjew nibqgħu nitkellmu lingwa waħda, dik ta' tim Malta. Grazzi ħafna. Grazzi Byron, issa nistieden lil Rachel Xikluna sabiex tindirizza lil din il-konferenza. Is-serata tajba lil kulħadd. Il-lejla nistab verament ferħana li għandi din l-opportunità li nkun magħkom. Ftit tal-jimilu kollega tiegħi li kien jaf li kont se nkun qiegħda nindirizza din il-konferenza irrefera għal dan l-ispazju bħala l-familja. Dan il-kumment verament laqatni għaliex dejjem sabiħ li tkun mal-familja. Iżda wkoll għaliex il-familja u l-komunità huma żewġ aspetti relatati ma' xogħli. Imma wkoll għalija huma dak kollu li jħollu li jorbtu l-kuntentizza tal-bniedem. Il-familja wkoll kienet waħda mir-raġunijiet li għażilt li nikkontesta fuq it-tieni distrett għax il-memorji sbieħ ta' tfuliti huma l-mutur għala naħdem minn qalbi biex f'xogħli noħloq politika li taqqat. Dan għaliex esperjenzaj din it-tip ta' għaqda fil-komunità Bormliża fejn kbirt fuq housing estates f'San Ġwan Tuxa ġewwa Bormla u dejjem ikkunsidrajt dik il-komunità bħala l-familja estiża tiegħi. Din l-esperjenza ta' tfuliti tant ħawlet valuri u prinċipji sodi li llum il-ġurnata nisħaq kemm niflaħ biex nimplementhom f'kull policy li noħloq f'xogħli li nagħmel ma' komunitajiet diversi f'Malta u anke f'Għawdex. Dawn is-sentimenti noħodhom bis-serjetà għaliex huma l-qofol li jinsġu komunità b'saħħitha, però naf fiċ-ċert li mhux kull din mhijiex ir-realtà ta' kull wieħed u waħda minnha. Għalhekk nemmen fit-tmexxija tal-Partit Laburista u dik tal-Prim Ministru Robert Abela għaliex dawn is-sentimenti ssibhom fil-pols tal-prinċipji soċjalisti fejn iż-żgħir qatt mhu minsi. Infatti, nixtieq nirringrazzjak Prim Ministru talli fdajtni u għajjatli biex ninaqat ma' dan il-Partit Progressiv. Ta' dan inħossni tassew onorata u gburija. Bdejt id-diskors tiegħi bil-kelma opportunità. L-opportunità ma tinħoloqx mix-xejn, iżda hija l-bażi ta' prinċipji u valuri soċjalisti li jagħmlu pajjiż u soċjetà moderna u inklusiva. Hekk kif inhi Malta. Illejla nħolqot opportunità jien bħala mara bi prinċipji xellugin u b'orjentazzjoni sesswali queer għandi l-opportunità li nitkellem f'konferenza prestiġjuża u ta' livell politiku għoli. Iżda wkoll fejn inħossni komda u milquha, kif bdejt ngħid fil-bidu fid-dar naturali tiegħi mal-familja. Dan il-pass ma nieħdux for granted, illum u hawnhekk jirrifletti li jiena bħala mara qed ngħix ġewwa pajjiż demokratiku, pajjiż li xpruna b'determinazzjoni u konvinzjoni l-ugwaljanza u drittijiet tal-bniedem, li b'mixja
qalbina u progressiva kompla jwarrab il-preġudizzju fisem il-ġustizzja soċjali. Qed nirreferi għal policies li għadda l-Gvern Laburista li juru kif verament għandu għal qalbu l-familja u l-komunità. Fem li l-familja mhijiex xi ħaġa statika, iżda dejjem tinbidel. Għalhekk id-dar Maltija, il-familja u l-komunità kontemporanja kienu fil-qalba ta' dan il-progress b'wiċċ soċjalist. Illum il-ġurnata, koppja gej għandha l-libertà li tiżżewweġ, persuna trans għandha l-opportunità li tiddeċidi għalija nnifisha ma' liema ġeneru tidentifika, u li persuna homeless qatt ma tkun bla saqaf fuq rasa. Infatti dawn il-policies li ħlomt li naħdem fuqhom meta kont fir-Renju Unit saru realtà. Ftakru li mhux kull pajjiż fil-Mediterran u fl-Ewropa għandu dawn il-liġijiet u l-policies liberali, pereżempju, għad hawn soċjetajiet fejn li tkun mara li sempliċement titwielet bħala mara jew tidentifika mal-ġeneru femminili għadha ssarraf nixfa ta' opportunitajiet u marbuta ma' għejxin fil-biża'. Din però mhijiex l-istorja ta' Malta jew l-istorja laburista ta' Malta, fejn kemm jien u nisa politiċi ta' qabli ksibna u kellna l-libertà tal-ħsieb, tal-kelma u tal-azzjoni. Minn hawn insellmilhom lil dawn il-politiċi nisa u nirringrazzjahom minn qalbi ta' dak kollu li niżġu politikament sabiex jwittew it-triq għalina u għall-bniet tagħna lkoll. Dawn il-kisbiet għażiża għandhom jittieħdu bl-akbar serjetà għaliex l-inġustizzja soċjali qatt mi aċċettabbli u lanqas tollerabbli. Hija governanza li tipproteġik kemm legalment u materjalment fejn kulħadd kbir, żgħir, gej, trans, eterosessuali, anzjan, żagħżugħ, persuni b'diżabilità, minoranzi etniċi u anke dawk b'abilitajiet eċċezzjonali għandhom l-opportunità li jifjorixxu. Nerġa' ndur lura għal tfuliti għax inħoss li jien prodott tal-Istat. Lura fis-sebgħinijiet il-Gvern investa fija fejn offra lil ġenituri tiegħi housing soċjali u edukazzjoni tal-Istat. U llum wasalni hawn tani opportunità. Hawn għalhekk li jien għażilt li ningħaqad ma' dan il-partit għaliex ix-xewqat tiegħi personali għal Malta u Għawdex huma bbażati fuq dawn l-istess prinċipji ta' ġustizzja soċjali li tant hija l-qalbi. L-impenn tiegħi huwa lejn sistema nazzjonali li npoġġi n-nies fiċ-ċentru b'mod proattiv iżda wkoll ma ninsewx l-empatija fejn il-bżonnijiet, ix-xewqat u l-aspirazzjonijiet tan-nies kollha ikunu fil-qalba ta' kull policy tal-Gvern. Fl-ispirtu ta' solidarjetà, inklużjoni u tagħlim reċiproku, nemmen li flimkien nistgħu nrawmu nitrasformaw is-soċjetà tagħna b'mod ekwu lill-poplu kollu. Is-sisien ta' din it-tip ta' politika huma l-politika tal-widna u l-politika tal-azzjoni li tisma' bir-reqqa lin-nies u tifhem il-bżonnijiet u l-aspirazzjonijiet tagħhom fejn tiżgura li dawn l-ħtiġijiet jiġu minsuġa u implementati f'miżuri, riżultati u politika ta' suċċess. ċerta li l-ġustizzja soċjali hija u għandha tibqa' il-bażi ta' soċjetà Maltija sabiex nibqu soċjetà b'saħħitha, reżiljenti u kuntenta. Grazzi. Grazzi Rachel. Nistieden issa l-President tal-Partit Laburista, Dr. Ramona Tard, sabiex tindirizza l-konferenza. Sena ilu indirizzajt lil din il-konferenza ġenerali għall-ewwel darba bħala President tal-Partit. Sena wara, hawn qudiemkom l-ewwel kelma li nixtieq ngħidilkom hija grazzi. Grazzi tal-li tajtuni l-onur li nkun nista' nikkontribwixxi f'dan il-partit, l-aqwa forza politika, l-iktar forza politika b'saħħitha f'pajjiżna. Partit li minn sena ilu law rati ġdid bla preċedent u għalhekk kompla jissaħħaħ. Minn sena ilu lawn il-Partit Laburista u anke l-pajjiż ma waqafx ikollhom sfidi. Iżda kellna kaptan tajjeb, il-Prim Ministru Robert Abela, li vjaġġana tajjeb fil-Maltem, aħseb wara ser jagħmel fil-Bnazzi u l-Bnazzi jerġa' jiġi. Ġejja għal din il-konferenza ġenerali kolli nistqar minn ġimgħa diffiċli. Palma jkollhom ħafna familji kelli l-ommi u libni l-isptar fl-istess ħin.
propju kmin illum wara nofsinhar anki ommi issa naqdet magħna. Spiċċajt nabbozza dan id-diskors fil-ħemda tal-lejl, f'sala tal-isptar, ma' ġenb ibni. U meta kont f'dik is-sitwazzjoni bdejt insaqsi mistoqsija. Il-politika hija worth it? Il-ħin li tqatta il-bogħod mill-familja, l-iskrutinju pubbliku. It-tweġiba fit-tixta u it-tweġiba sitta. 3 raġunijiet, it-3 it-tfal tiegħi. Jiena qiegħda fil-politika għax naspira li nħalli Malta aħjar għat-tfal tiegħi. Dan u l-prinċipju li jixpruna lil Partit Laburista li nħallu Malta aħjar għal ġenerazzjonijiet futuri. U bdejt naħseb ukoll f'din il-ġimgħa partikolari ta' ħajti, imma x'inhuma l-aktar affarijiet importanti fil-ħajja u bdejt nelenkom. Il-familja. Kull tip ta' familja, irrispettivament mill-formazzjoni, irrispettivament mis-sesswalità tal-ġenituri, irrispettivament min-nazzjonalità ta' dik il-familja, għax familja hija imħabba. Il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja kemm tagħmel sens l-inizjattiva li nieda s-servizz pubbliku, il-politika dwar remote working. Il-mumenti ta' kwalità li tqatta mal-familja, dawk li jibqgħu ritratti ma jagħmluhiex forsi għas-social media, ma jibqgħu ritratti f'moħħok. Iż-żgħażagħ iċċafċfu fil-mabaħar nadif, fi xtajtiet aċċessibbli. Il-ġenitur li jiġri wara uliedu f'open space f'xi park bħal ta' Witfulija, Benajsa, ta' Qali, jew il-waterfront ta' Marsal Form li għadha kemm ġiet imnedija, kemm naspira li fil-futur il-pjazzett kollha tal-lokalitajiet ikunu open spaces. Pjazzett tal-lokalitajiet fejn jiltaqgħu tfal, żgħażagħ, anzjani mimlijin attività siguri il-bogħod mill-karozzi. Il-politika hija worth it għax dan il-gvern, permezz ta' dan il-gvern, aktar persuni saru ġenituri, permezz tal-estensjoni tal-liġi tal-IVF, permezz tal-mediċini bxejn tal-IVF. Sa din il-ġimgħa stess kont f'kuntatt ma' koppja kienet barra minn Malta tagħmel trattament delikat tal-IVF. U nibda nsaqsi, imma f'ċirkostanzi daqshekk delikati, diffiċli. Illa la koppja għandha ssifer barra minn Malta minflok tinqeda minn pajjiżna fejn għandna esperti kapaċissimi. Ġiet koppja tkellimni fejn għandha kondizzjoni ġenetika pjuttost rari. Meta jintaqgħu il-ġins tal-koppja flimkien, għandha wieħed minn kull 4 ċans li t-tifel ikollu diżabilitajiet severi sakemm imut sa 2 snin biss jista' jgħix marda rari u jgħix ħajja b'ħafna diffikultajiet. U din l-om qalt li marret tagħmel il-pre-genetic diagnosis sabiex ma jerġax jiġri l-istess barra minn Malta, ġiet lura Malta u kellha miscarriage. Qalt li ma niflaħx aktar. U allura jiena insaqsi u naħseb li wasal iż-żmien sabiex isir diskussjoni jekk ma wasalx iż-żmien li nerġgħu nestendu il-liġi tal-IVF. Meta tkun il-bogħod mid-dar, tkun imġiel, tkun il-bogħod mid-dar, tibda saqsi kemm hija importanti id-dar għalik. Punt interessanti li tqajjem fil-Business Breakfast li ġie organizzat għal Mittidea minna mill-Partit Laburista. Tqajjem il-punt kemm il-fatt li qed isir bini sostenibbli irid ikollu bilanċ biex iż-żgħażagħ xorta jkunu jistgħu jixtru l-ewwel dar tagħhom. Aħna nemmnu li l-politika worth it għaliex dan huwa l-gvern li introduċa l-first time u second time buyers, l-Urban Conservation Area Scheme, l-Equity Sharing, investiment bla preċedent fil-housing. U għalhekk huwa l-unika gvern li għandu kredibilità li anki f'dan il-qasam ibiddel il-problemi f'opportunitajiet. Il-politika hija worth it għax salvajna eluf ta' impjiegi bil-wage supplement. U issa l-mas li jmessu kif ħabbar il-Prim Ministru fil-viżjoni ekonomika li ħabbar għall-10 snin li ġejjin. It-taħriġ u l-edukazzjoni jimxu pass pass mas-suq tax-xogħol. Eżempju bħalissa hawn problema li fl-ospitalità mhux biss m'hawnx ħaddiema, imma laqas biss hawn studenti li qed jinteresshom minn dan il-qasam. Jeħtieġ li fl-edukazzjoni inwarbu l-istereotipi. Mhux għax tifla ma nħeġġuhiex tistudja l-matematika, l-fiżika, x-xjenza u għax tifel isu xi skandlu jekk isir xi beauty therapist. Ejja nħallu li t-tfal tagħna jeċċellaw. Għax jekk teċċella il-ġenerazzjoni tal-futur,
jeċċella il-pajjiż hekk kif imħabbar fil-viżjoni tal-Prim Ministru għall-10 snin li ġejjin li dan il-pajjiż ikun mal-aqwa fid-dinja. Aħna il-partit tal-ħaddiema, aħna il-partit ta' min iħaddem, iżda aħna il-partit tal-ħaddiema kollha irrispettivament minn nazzjonalità tal-ħaddiema. Din l-essenza tal-Partit Laburista. Il-politika hija werti għax permezz tagħha kellna investiment massiċ fil-vaċċin tal-COVID-19. X'differenza bejn Robert Abela u Chris Fern li nsellimlu minna u minħabba li ma setax ikun magħna xi fi kwarantina. Id-differenza bejn Robert Abela u Chris Fern li xamru il-kmiem biex jassiguraw li pajjiżna jkollu supply tajjeb ta' vaċċin. U min-naħa l-oħra, Bernard Grech li jinsab f'partit fejn l-esperti tiegħu qalulu li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni. Kif tista' tafdaħ imexxi lil pajjiż f'mumenti diffiċli meta joħroġ b'dikjarazzjonijiet daqstant perikolużi f'dawn il-mumenti. X'differenza bejn Robert Abela li jqum u jorqod jaħseb fuq il-bilanċ bejn is-saħħa u l-għajxin tal-poplu Malti u Awċi għal Bernard Grech li jrid li tgħaddi l-COVID biex jagħmel l-elezzjoni ġenerali. Meta tiġi l-elezzjoni jiddeċidi għal Prim Ministru, Bernard Grech irid minn għalih jixel xi magna elettorali. Joqgħod attent ma jispiċċax bla fuel u nkunu għadna qasbdejna l-kampanja elettorali. Min-naħa tagħna il-Prim Ministru isejjaħ l-elezzjoni m'għandniex dubju li dan isejjaħha fl-aħjar interess tal-poplu Malti u Awċi, aħna l-elezzjonijiet ma jdejqunix u qed ngħid dan b'sens ta' umiltà, ma jdejqunix għax aħna ser immorru quddiem il-poplu b'manifest b'saħħtu xprunat mill-mittidea u b'kandidatura b'saħħitha u għalhekk b'umiltà immorru quddiem il-poplu Malti u Awċi. Ejja ma nagħmlux l-iżball tal-Partit Nazzjonalista. Aħna il-Partit tal-Umiltà. Aħna maħniex il-Partit Nazzjonalista li jaħsbu li huma fuq xi pulptu u aħna l-bqija tan-nies komuni mortali mitinbin. Aħna nibqgħu nisimgħu, aħna nibqgħu nagħmlu l-politika tan-nies u aħna nibqgħu niġġeddu. Jiena nagħlaq dan id-diskors bl-istess mod kif bdejtu, billi ngħid grazzi. Grazzi lill-istazzjonijiet wan tal-li f'sitwazzjonijiet bħal dawn dejjem insibukom, il-grazzi tagħna ser insarfuha billi ser nibqgħu nipproteġu dritt tagħkom li jxandru aħna l-unika partit li nemmnu li dritt l-istazzjon politiku jxandar huwa l-libertà tal-espressjoni tagħna. Grazzi lilkom delegati tal-li dejjem on board bil-bidliet li nipproponu għax tafu li nħobbu lil dan il-partit wisq biex narawh jistaġna. Grazzi lill-Eżekuttiv Nazzjonali tad-deċiżjonijiet li ħadna flimkien. Grazzi lil William Lewis, is-Segretarju Organizzattiv li ħaħsib il-koordinament loġistiku ta' din il-konferenza u l-bqija tal-amministrazzjoni ħbieb li qalbhom tħabba tal-partit u għalhekk niftehmu bħarsa. Grazzi lid-deputat Mexxej li flimkien naqsmu u naħdmu fuq ħafna idejat u grazzi tal-li speċjalment f'din il-ġimgħa meta xi kultant qed li ħalli f'idejja m'għandekx idejja x'fissret għalija. U fl-aħħar nett, grazzi Prim Ministru Robert Abela fuq il-latuman tas-sosten tiegħek. Iżda fuq kollox grazzi tal-li inti u familtek tħalt għal din l-isfida fġieħ il-poplu Malti, fġieħ l-interessi tal-poplu Malti u Awċi, aħna inweduk li ser nibqgħu tim wieħed warajk. Nirringrazzjakom. Grazzi. U issa insejja sabiex indirizza lil din il-konferenza lid-deputat Mexxej Daniel Mikallef. Veru li qalet Ramona bħarsa niftehmu, ma diskorsi ma ftemniex dwarhom. U l-iżvantaġġ kultant li tkun lejn l-aħħar ta' running order ħansejħlu hekk, u li jkun hemm punti li jitqajmu mill-kelliema ta' qablek, forsi tibda tibżalha tkun repetittiv, ma fl-istess ħin nieħu pjaċir għaliex ifisser li aħna qegħdin on the same wavelength. Nhar it-tnejn li ġej nagħlqu sena li konna r-realto. U hemmhekk bdejna proċess ta' tiġdid fuq diversi livelli fih dan il-partit.
Fl-aħħar xhur sar ħafna xogħol u fix-xhur li ġejjin irid isir ħafna aktar minn dak li sar. Preżentajna l-mitt idea għal konsultazzjoni pubblika. Imma l-punt ta' tluq x'kien? Eluq il-100 sena minn meta twaqqafna. U tlaqna billi staqsejna għalfejn twaqqaf dan il-partit. Fiex kien jemmen 100 sena ilu? Fiex jemmen illum? X'kienu l-kisbiet matul is-snin? X'kienu wkoll in-nuqqasijiet? Dan il-proċess huwa l-bażi wiesa tal-viżjoni li qed nibnu għall-futur ta' pajjiżna. Meta qed nitkellmu fuq soċjetà fejn kulħadd jimxi l quddiem, qed nagħmlu hekk propju għaliex aħna nemmnu bisħieħ li dak huwa il-kejl tal-progress. L-avvanz ta' dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Għalfejn nitkellmu fuq ġid li jasal għand kulħadd, mhux sempliċement dwar l-ekonomija. Għaliex għalina l-ekonomija mhijiex punta wasla, mhijiex il-persentaġġ tal-GDP, dawk indikaturi pożittivi. Iżda l-kruċjali huwa li l-ġid li jinħoloq jasal għand kulħadd. Qed jasal biżżejjed għand kulħadd? It-tweġiba hija le. U qatt ma ħanaslu miġbu iva għax qatt ma nkunu kuntenti biżżejjed b'dak li nagħmlu. Maħniex rasna fir-ramel. Iżda l-missjoni tagħna hija li l-ġid ikompli jinħoloq u l-firxa tiegħu tkun dejjem akbar. Nitkellmu dwar il-futur ta' wliedna. Nitkellmu fost oħrajn ħafna dwar l-edukazzjoni ta' tfal tagħna. L-edukazzjoni formali qiegħda din tinċentiva biżżejjed il-ħsieb analitiku, liberu, kritiku. Jinteressana x'jaf l-istudent jew jinteressana x'ma jafx l-istudent. It-tfal għandhom ħin biżżejjed ikunu attivi fil-komunità tagħhom, li jkunu attivi minn xkunithom fl-isports, fl-aqdiet kulturali u li jitrawwem fihom sens ċiviku b'saħħtu. Nibqgħu fuq it-tfal. Ftit snin ilu waqt konferenza ġenerali kontet kemm nara bla sens li qabel tidħol ġo ġnien jew ġo playground issib kull forma ta' tabella x'ma tistax tagħmel f'dal playground. M'hemmx ballun, m'hemmx rota, m'hemmx scooter, etc. Ftit xhur wara konna morna bħala amministrazzjoni nżuru skola u tal-punt qajjem mit-tfal li kien hemm. U minn hemm ma bqajniex kwieti dwaru bil-ħidma ta' sieħbi Mario Fava konfermajna mal-awtoritajiet konċernati li daw it-tabelli ma joħorġu mill-ebda liġi. U li nista' nħabbar li s-sezzjoni kunsillieri issa ħatkun qiegħda tikkoordina u tibda l-ħidma sabiex tara li dawn jitneħħew u li t-tfal ikunu jistgħu jilagħbu b'mod liberu fil-ġonna u l-playgrounds tagħna. Ma jilagħbux hemm fejn idhom jilagħbu. Fil-waqt li jittieħdu l-miżuri fejn meħtieġ biex jiġu segregati attivitajiet differenti. Nittama li Zoja li qed issegwina hiju sħaba, nittama li qed issegwina u li hiju sħaba huma kuntenti dwar dan. Fuq nota differenti. Il-ġimgħa l-oħra waqt il-business breakfast li organizzajna, iltqajt ma' persuna li meta kont student u fis-sajf kont naħdem bħala waiter, kien il-persuna li bil-paċenzja kollha kien qatt jispjega lix-xogħol u jiggwidani f'din l-ewwel esperjenza tiegħi fid-dinja tax-xogħol. Ħadd gost li rajt persuna b'tant esperjenza li għadha fil-frontline tas-settur turistiku tagħna. Kruċjali li t-turiżmu jerġa' jibda jattira nies dedikati li jaraw karriera f'dan il-qasam. Li jagħtu s-servizz minn qalbhom b'mod struwit. Huma dawn in-nies li jagħtu l-aqwa riklam il-pajjiżna. Huma l-ewwel vetrina li jsib it-turist meta jżurna. Ta' spiss nisimgħu, semmita Ramona, mawx ħaddiema biżżejjed. F'ċertu oqsmu huwa veru. Kombinazzjoni l-bieraħ segwejt illi jimborġ fuq ir-radju jispjega dwar dan pereżempju fil-qasam marittimu. Fejn ħafna opportunitajiet u m'hemmx biżżejjed nies li jitlu f'dak is-settur. Foqsmu oħrajn iżda tajjeb nistaqsu qed jiġu offruti il-kondizzjonijiet li jattiraw iż-żgħażagħ u l-ħaddiema Maltin leħ. Jien ma nifhimix li nisma' li jiġu offruti pagi illum daqskemm kont naqla jiena student waiter 20 sen ilu. Fil-waqt li hemm sfidi irridu nkunu ċari bħala Partit Laburista.
Il-prattiċi abbużivi u prekari m'hemmx posthom f'pajjiżna. La mal-ħaddim Malti u Awċi, la mill-Ġermanja jew mill-Maċedonja, la mill-Filippini jew mill-Indja, la mill-Bangladesh jew min-Nepal. Mill-ebda kantuniera tad-dinja. U fil-waqt li fl-aħħar snin iddaħlu miżuri, fadal ħafna xisir. Fadal ventilaturi x'jingħalqu, u l-messaġġ tagħna bħala Partit Laburista huwa li dak li kiseb il-ħaddiem bis-saħħa ta' dan il-moviment qegħdin hawn biss mhux biss biex nipproteġuh, imma biex insaħħuh, nibnu fuqu u żgur li mhux se narawh jitnaqqar jew jitkasbar. Il-Gvern għandu l-obbligu li jara li daw il-prattiċi jinqerdu u taħt l-ebda pretest jew skuża ma jkunu aċċettati. Fuq nota differenti. Ħadd gost il-ġimgħa nara l-Prim Ministru Robert Abela u l-Clint Camilleri jinawguraw il-proġett ta' Marsal Forn. L-aktar mhux għax sar promenad ġdid. Iżda x'issa żona saret waħda pedonali u bekk il-familji u t-tfal qed jieħdu priorità fuq it-traffiku. Kif għandu jkun kull fejn u possibbli. Anke hawnhekk Ramona għamlet referenza għal dan. Irridu naraw aktar minn dan fiċ-ċentri urbani tal-irħula tagħna. Ħajkun hemm reżistenza. Ħajkun hemm kull skuża immaġinabbli biex dan ma jsirx. Iżda hemm soluzzjoni għal kollox. Basta hemm ir-rieda. Ejja npoġġu l-uliedna qabel l-exhaust u ħafna drabi qabel l-iskuża li tkun ġejja bil-lass biex ma nimxux 5 minuti minn fejn ikunu pparkjajna. Xtaqt niftaħ fuq temi oħrajn bħal ħtieġa ta' ġlieda ferm meħrex kontra r-razziżmu f'dan il-pajjiż. Fuq l-ippjanar, il-mobilità, l-ilsim Malti, drittijiet ċivili, l-Ewropa u l-futur tagħha. Iżda l-ħin ma jippermettix x'inkella Ramona tagħmel għalija. Ħanaddi biex nikkonkludi, senilu ġejt qudiemkom bi 3 punti. Li nġeddu l-istrutturi ta' dan il-partit, li nsaħħu l-kunċett ta' moviment u li nfasslu l-futur ta' pajjiżna. Kont għadni u nibqa' nemmen li dawn huma l-ingredjenti biex nibqgħu l-aktar forza politika rilevanti fil-pajjiż. Ħdimna fuq 3 aspetti u fadlinna ħafna iktar x'nagħmlu dwarhom. L-aġenda riformista trid tibqa' fiċ-ċentru tal-politika tagħna. Riċenti smajt lil Jorvin Buġejja, l-President taż-Żgħażagħ, jgħid diffiċli tieqaf tbiddel u kemm ħadd gost nisimgħu jgħid hekk. Iżda fir-realtà huwa faċli ħafna l-partit fil-gvern li jibda joqgħod lura milli jbiddel, li jaħseb li jagħmel biżżejjed, li jibda jirraġuna aħjar ma nċaqalqux lil-mijiet. ċar ħafna iżda minn dawn l-ewwel 18-il xahar ta' tmexxija ta' Robert Abela, mhux tal-li mhux ser noqogħdu lura, tal-li aktar minn qatt qabel dan il-partit ħajkomplu jġib ritmu b'saħħtu ta' bidliet li jieħdu l-pajjiżna l-qudiem bidliet li ħut minnhom jeħtieġu culture change, bidliet iżda li fl-aħħar mill-aħħar ser isarfu fi kwalità ta' ħajja aħjar kif jgħid Robert għall-Awċin u l-Maltin kollha. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna lid-deputat mexxej tal-Partit Laburista Daniel Mikallef u issa wasalna biex nagħlqu din il-konferenza ġenerali bid-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela. Lek nistieden lill-Prim Ministru Robert Abela sabiex jindirizza lil din il-konferenza ġenerali illum hawnhekk f'Manuel Island. Niselmilkom. Grazzi ħafna ta' din il-merħba sabiħa 18-il xahar ilu. L-ewwel darba li indirizzajt din il-konferenza ġenerali bħala mexxej tal-Partit Laburista. Dakinhar kont naf li qed nieħu t-tmexxija tal-partit u tal-pajjiż fi żmien li kien delikat ħafna. Kelli set ta' prioritajiet ċari
li magħkom ridt li flimkien immexxu l-qudiem. Emmint u hekk għadni nemmen li kien sar ħafna tajjeb. Imma li kien hemm fejn ridna nkunu onesti ma' xulxin. Magħna nfusna. U ngħidu li kien hemm fejn kien hemm bżonn bidla fid-direzzjoni. Għax meta nkunu onesti ma' xulxin, narfu t-tajjeb ta' xulxin u n-nuqqasijiet. U hekk nagħtu direzzjoni il-fejn irridu morru. U kif se nkunu verżjoni aħjar tagħna nfusna. Ejja, nirrikonoxxu li kull meta rbaħna għamilna hekk għax offrejna viżjoni ċara għal pajjiż. Differenti sew mill-istaġnar, l-arroganza u l-problemi ekonomiċi u soċjali li kien ħoloq il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Dawk il-problemi fil-partit tal-Oppożizzjoni għadhom hemm. Iżda, f'dal kuntest ma nistgħux nerfgħu rasna, anzi, ir-responsabbiltà tagħna tikber. Għalhekk rajt li fejn kien hemm bżonn li nbidlu id-direzzjoni, biddilniha b'mod determinat. U kulħadd jaf, laburisti, nazzjonalisti, forsi l-aktar dawk illi ta' kuljum jaraw f'min se jafdaw lil pajjiżhom fis-snin li ġejjin. Kulħadd jaf li l-pajjiżna qed immexxuh fid-direzzjoni tajba. Bdejt billi qed kif meta sirt mexxej kelli sett ta' prijoritajiet ċari li bihom emmint li stajna mmexxu l-pajjiż il quddiem. Murejdli iżda x'kellna nsibu ma' wiċċna ftit ġimgħat wara. Anqas minn xarejn wara. Issa veru li jien imdorri fil-mewġ tal-baħar, imma fejn seta' qatt xi ħadd jgħidli li kelli nsib ruħi f'nofs mal-tempata perfetta. U f'sitwazzjoni hekk l-ewwel istint ta' min ikun fit-tmexxija x'aktarx li jkun dak ta' paniku. Imma dak il-mument x'kien jitlob minna? Kien jitlob minna kalma, kien jitlob minna konċentrazzjoni u deċiżjonijiet determinati biex nilqgħu għal pandemija globali li ħakmet lid-dinja kollha. Tara kemm tara analiżi ta' dak iż-żmien fuq il-mezzi tax-xandir ta' madwar id-dinja kollha. Il-koll kienu jaqblu fuq ħaġa waħda li ħadd ma kellu ħiel ta' kif se jilqa' għall-pandemija. Imma flimkien ma' tim inkredibbli ta' nies ma' Chris Fern u l-kollegi kollha fil-kabinett fil-grupp parlamentari tagħna imxejna triq bil-għaqal. Kellna. U għandna sfidi. Ħadna deċiżjonijiet li kultant kienu maġlin. Kultant konna kawti żejjed. Imma meta nħarsu lura, kulħadd jaf li fil-mumenti that mattered most ħadna id-deċiżjonijiet il-kbar li kellna nieħdu. Hekk ħadna ħsieb il-ħajja, ħadna ħsieb is-saħħa u ħadna ħsieb il-kwalità tal-ħajja tal-Awċin u tal-Maltin. U kburi ngħid li aħna pajjiż li ikkontrolla l-pandemija. Fil-waqt li salvajna l-għajxien tal-ħaddiema u rżammejna l-ekonomija għaddejja. Ipproteġejna l-ħajja tan-nies u proteġejna l-għajxien tagħhom. U qed nitkellmu hawn illum bħala l-aktar pajjiż li ta' vaċċin lin-nies tiegħu aktar minn 80% tal-popolazzjoni tagħna mlaqma. L-aktar pajjiż fid-dinja li għandu l-popolazzjoni tiegħu imlaqma kontra l-COVID-19. Dik xi ħaġa li verament tagħmilna kburin. Iżda f'dawn il-momenti tajjeb li nirriflettu wkoll fuq it-tmexxija ta' dan il-pajjiż. Fuq min? Intom,
tridu li jmexxi lil dan il-pajjiż fis-snin li ġejjin. U se ngħid dan li ġej biex nirriflettu wkoll flimkien dwar l-għażla li l-poplu tagħna qiegħed ta' kuljum fil-kwiet, fuq il-post tax-xogħol, fis-skiet ta' daru, dwar l-għażliet li qed jixtar dwarhom. L-għażla li n-nies qegħdin jagħmlu hija bejn il-kompetenza fuq naħa u d-dilettantiżmu fuq in-naħa l-oħra. Il-kompetenza. Dik li rat lill gvern li f'mument daqstan diffiċli ma nħakimx minn paniku. Anzi, bqajna nieħdu il-pariri tan-nies kompetenti. Fil-waqt li xtarrejna u ħadna id-deċiżjonijiet kollha li kien hemm bżonn. Iva, kellna momenti diffiċli, kellna momenti ta' tensjoni, mela ma kellniex. Ejduli, nsaqsi lil kull wieħed u waħda minnkom x'jibqa' ġo fik meta jiġu fil-bidu tal-pandemija f'Marzu, jiġu it-tekniċi ħdejk u jgħidulek jista' jkun li jkollna eluf ta' persuni mejta. Ejduli x'jibqa' ġo fikom meta jgħidulek se jkollna 50,000 ruħ bla xogħol. Dawk l-esperjenzi li għexna, imma mbagħad wara l-ewwel xokk u nistqarmakom li x-xokk kien kbir. Imbagħad iżda xammarna l-kmiem mill-ewwel. Ilqajna għal din l-isfida b'mod determinat fejn ma ħadniex l-aqwa deċiżjoni fiċ-ċirkostanzi b'umiltà aġġustajna. Fejn ħadna deċiżjonijiet kuraġġjużi, pajjiżi oħrajn anke ħafna kbar minna imxew warajna. Fuq kollox ħallejna l-esperti imexxuna bix-xjenza. Fil-waqt li aħna erfajna ir-responsabbiltà tad-deċiżjonijiet illi ħadna. U sammejna dejjem prinċipju wieħed dak ta' dialogu onest u miftuħ mal-poplu. Mbagħad fuq in-naħa l-oħra. L-għażla l-oħra li għandu l-poplu. Dik ta' dilettantiżmu. F'nofs pandemija tal-pajjiż minflok oppożizzjoni soda li tappoġġjah kellna u għatanna partit maqsum minn nofs. Anzi, qasnejt minn nofs għax ma nafx f'kemm il-biċċa. Li saħansitra kisser lil kap tiegħu. U f'nofs pandemija, kif jaf kulħadd, marru għal elezzjoni bikrija għal kap ġdid. Immaġinaw, partit maqsum f'elf biċċa imexxi l-pajjiż waqt pandemija u waqt il-fażi tal-irkupru li tittiġi warajha. U nistqalli ħafna minna hawnhekk, ħafna minn dawk li qegħdin isegwuna kont naħsibna anke jien, kont ittamajtat bil-kap il-ġdid forsi dan se jifhem il-gravitas tas-sitwazzjoni tal-mument straordinarju li kien għaddej minnu l-pajjiż. Iżda x'ġara? Minflok il-Partit Nazzjonalista beda jilgħab l-istess lob partiġan tal-politika tiegħu tal-passat. F'mument daqstant importanti għal pajjiżna, għad-dinja kollha. Ħaġa waħda ma femux iżda li n-nies jaraw minn ġol politiku u hekk għandu jkun. In-nies fehmu mill-ewwel li il-kap il-ġdid mhux talli ma kienx qed ibiddel lill-partit tiegħu, imma ħadhom saħansitra lura għall-politika tal-aħna u tal-huma. Ta' dak li jemmen li ta' naħa kollu tajjeb u tan-naħa l-oħra kollu ħażin. U mbagħad x'għamel il-kap tal-oppożizzjoni biex juri x'toffri ġdid l-oppożizzjoni. Ħoloq il-COVID Action Team. Tim li il-karatteristika ewlenija tiegħu hija tim ta' bla azzjoni. Tim magħmul minn politiċi fih dan l-oppożizzjoni biex jagħtuna il-pariri dwar il-pandemija.
U x'għamel dan it-tim? Meta l-isfidi deru kbar minflok tawna pariri siwja, labu bi kliem għall-gallerija. Fl-istess ħin, infakkarkom li lanqas kienu jaqblu magħhom infushom. Mbagħad, meta l-affarijiet ikunu sejrin tajjeb, josfru ma tarhom imkien. U tafu għala? Għax bid-deni jaħdu gost. Mhux bis-sewwa u bil-ġid. Saħansitra lil bniedem li kien jimmilita fih dan il-partit tagħhom għax faħħar proġett li jagħmel il-gvern, iċċensurawh. U nfakkarkom ftit tiftakru meta kienu għalulna li għandna mmorru għal total lockdown, kemm kienu damu jgħidu dwarha. Riċenti mbagħad għalulna li għandna niftħu il-pajjiż għal kulħadd. Tiftakru wkoll. Semmiet aktar qabel illum li kien hemm waħda mill-election team li kienet qaltilna li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni. Alla ħares kellu xi ħadd jagħmel analiżi tal-pariri ħżiena u kontradittorji li kienu jtuna. U nfakkarkom kif kienu jtuhomna, joħorġu press release li dejjem kienet tidher ċar miktuba mill-politiċi u mingħajr il-parir ta' xjenza. Imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar dik hija l-għażla bejn min wera dilettantiżmu f'mument daqstant kruċjali u min mexxa bil-għaqal u b'mod bilanċjat anka fl-aktar mumenti diffiċli. Dal-aħħar kelmetni persuna u qalt li sorprendejtuni Robert. Kien sinċir, għalli ma kontx nemmen fik mill-ewwel, imma l-mod kif sibt kull forma ta' kontrarju u qed telep l-isfidi bil-kalma biddil il-ħsieb. Irringrazzjajtu f'isimkom il-koll għax spjegajtlu li dan huwa x-xogħol tagħna l-koll flimkien. U il-messaġġ tiegħi lilkom illum huwa li jekk dan il-ħabib tiegħi sorprendejnieh fit-tajjeb diġà. Għadu ma jafx kemm se nissorprendu aktar la darba li l-mijiet ikomplu jikkalmaw. Unkomplu nuru triq li fiha se nimxu lejn pajjiż sabiħ li tgħix ħajja tajba fih. Dak. L-istil ta' tmexxija li nemmen fih. B'deċiżjonijiet li jittieħdu b'mod bilanċjat mingħajr passi frenetiċi. Hekk inkomplu intejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. U iva, il-bażi li bnejna l-kol flimkien se nkomplu nsaħħuha. Għax għandna l-viżjoni, l-enerġija u l-kuraġġ biex dan il-pajjiż inkomplu ntejbuh u mmexxuh il-qudiem. Biex fuq kollox il-familji tagħna, it-taxpayers, il-ħaddiem u l-middle class il-ġdida iħossuhom kollha kemm huma mexjin il-qudiem flimkien. Mbagħad anke fil-progress u fil-ġid ta' min nieqfu nirriflettu. X'pajjiż irridu għal għada? Kellna żminijiet tajbin ħafna. Il-koll rajna ġid kbir fl-aħħar snin fejn l-ekonomija mhux biss imxiet il-qudiem, imma kisret rekord wara l-ieħor. Il-kisbiet tafuhom il-koll, għax bħala poplu ngħixuhom u nħossuhom ta' kuljum. Daw il-kisbiet mbagħad tawna bażi soda biex illum nistgħu nirriflettu flimkien. U dak li nixtieq nagħmel illum li nitkellem magħkom dwar dan mod miftuħ. Għax fil-waqt li m'hemmx dubju li l-progress u l-ġid ekonomiku irid ikompli, insaqsi. Wasal il-waqt li nirriflettu kif dan il-progress jista' ikun iffukat iżjed lejn it-titjib tal-kwalità tal-ħajja
U b'mod konkret. Xi jfisser dan? Ifisser illi rridu nibdew naraw kif insibu bilanċ aħjar. Fejn naraw li jkollna żvilupp li jrendi l-miljuni għal pajjiż, imma proġetti wkoll illi vera forsi ma jrendux il-miljuni lil pajjiż, imma li jkunu jistgħu jitgawdew minn aktar nies. U din hija triq li mhijiex tal-futur imma li diġà bdejnija. Insemmi Witfulija li inawgurajna ftit tal-jemilu fiż-Żurrieq. Design tomna ta' miżbla li konvertejnihom f'ġenna ta' natura. Ftaqali, qed nara lilli jinborġ warajja. Se jkollna l-akbar spazju miftuħ f'pajjiżna fejn fabbrika tal-konkrit abbandonata twaqqet biex is-sit ġi riabilitat f'ħaxix aħdar fejn familja tmur tistrieħ u tirrelassa flimkien. Għalaqna l-kollox ukoll l-impjant tal-31 ta' Marzu f'Birzebbuġa u f'Benajsa, semmiet ukoll diġà minn Ġulja, se jkollna park mill-isbaħ. Fil-Marsa. Hemmhekk sejrin ukoll nirriġeneraw is-sit tal-ex power station. U xi jfisser dan kollu? Jfisser li bdew il-proġetti qed nuru li qegħdin nifhmu li d-direzzjoni lejn kwalità ta' ħajja aħjar mhijiex ma tikkonsistix fi żvilupp bla rażan, imma f'pajjiż isbaħ u b'aktar spazji miftuħa. U dan jott għal Għawdex daqskemm jott tal-Malta. Għawdex ġojjel li rridu nieħdu ħsiebu. Iżda li fl-istess ħin ma rridux li jkun żvantaġġat għax l-Awċin jistħoq ilhom l-aqwa. Hemm imbagħad proġetti li ż-żerrija tagħhom diġà ġiet miżruha fl-aħħar snin, proġetti interessanti u meħtieġa, iżda fejn fl-istess ħin dwarhom tajt direzzjoni biex isiru bidliet. Biex fil-waqt li dan l-iżvilupp isir, nieħdu ħsieb aktar tal-ambjent. Inħares il-qudiem li daw il-proġetti ikomplu jikkonkretizzaw huma proġetti sbieħ sabiex imbagħad inkun nista' naqsamhom magħkom. X'nemmnu? Jien nemmen li l-ħajja m'għandix tkun ġlieda mal-ħin. Jew traġitt minn xogħol għal ieħor. Iżda ta' tkun ħajja li tkun waħda, bilanċjata. Il-bilanċ tant smajna dwaru fil-pandemija, il-bilanċ li jrid ikun f'kull sfera tal-ħajja. Irid ikollna l-ħin li naħdmu u nkomplu nkunu wkoll dak il-poplu bieżel li tant aħna magħrufin għalih, il-bżulija tagħna. Imma kif jinħoloq il-bilanċ? Li jinħoloq billi fl-istess waqt insibu l-ħin għalina nfusna li nqattawh waħedna, nqattawh mal-familja tagħna, il-ħin li jagħtina iċ-ċans li nsaħħu u nserħu moħħna mill-ħajja maġla li nkunu għaddejjin minnha ta' kuljum. U din se tkun id-direzzjoni li se nieħdu għal quddiem. U biex forsi ħadd ma jifhimna ħażin, dan mhuwiex messaġġ ambjentali biss. Dan huwa messaġġ ekonomiku u soċjali. Għax popolazzjoni b'saħħitha mentalment, fiżikament u ekonomikament twassal għal pajjiż aktar b'saħħtu. U fuq kollox pajjiż li fih tgħix tajjeb. U għalhekk li rridu servizz tas-saħħa b'saħħtu, edukazzjoni li taħseb fil-ġenerazzjonijiet tagħna, soċjetà li tieħu ħsieb lil min jaqa' lura u aktar spazji miftuħa. Din hija l-viżjoni tagħna ta' moviment li ma jieqaf qatt jiġġedded u joffri alternattiva għalih innifsu stess. U minn hemm imbagħad li joħroġ ix-xogħol politiku li ma jieqaf qatt
ta' dan il-moviment. Waqt dan kollu, waqt li għaddejna minn dan kollu, Partit Laburista, permezz ta' Daniel, permezz ta' Ramona, permezz ta' grupp kbir ta' nies, mexxew flimkien il-proċess tal-mittidea. Il-profondità u l-ħsieb l-idejat għal Malta tada li ħarġu minn dawn il-mittidea juru li dan il-partit jaf jirrifletti u jaf jixtar il-moment li ninsabu fih. Proċess li saħan sitra anka l-gvern dejjem iżommu fuq ponot subajħ. U hawnhekk li nistqar li joħroġ l-element demokratiku sabiħ tal-Partit Laburista f'dan il-proċess miftuħ beraħ li ma ddejjaqx ikun kritiku u saħan sitra juri direzzjoni lill-gvern. U hekk li rrid nibqa' nisħaq li l-gvern jibqa' jinżamm accountable. Wieħed, sinċerament, wieħed minn dawk li dejjem emmint li il-pajjiż igawdi meta jkollu oppożizzjoni soda. Oppożizzjoni soda iżda ma tinbenix billi tibdel persuna jew tnejn, jew billi iddaħħal xi ħaġa ġdid. Oppożizzjoni soda tiġi minn politika ta' konvinzjoni fejn iva tkun jibsa fil-kritika lejn il-gvern dak id-dover tagħha, imma b'mod li toffri politika alternattiva. Realtà li għandna oppożizzjoni li medija fil-lob partiġan biss. U mhux tgħid temmeni. Ara aħna, ħobna, jew ikkritikana ma' dan il-moviment, ma' dan il-partit, ma' din l-amministrazzjoni ġdida ta' fejn qiegħed. U mill-banda l-oħra, mal-Partit Nazzjonalista, fejn qiegħed fuq tmexxija tal-pajjiż. Meta dan għadu partit mifni biġlit intern. In-nies iridu jafu. Iridu jafu fuq l-ambjent, fuq l-iżvilupp. X'deċiżjonijiet lest jieħu l-Partit Nazzjonalista lilin mill-ħafna diskors? Min minnhom se jieħu id-deċiżjonijiet li hemm bżonn fuq il-COVID? Min se jmexxi l-qasam tas-saħħa taħt il-Partit Nazzjonalista? Min bejniethom se jkun qed jieħu id-deċiżjonijiet ekonomiċi għal wara l-pandemija? Fejn qiegħed il-Partit Nazzjonalista fuq ir-riforma tal-cannabis u fuq it-twessieħ tas-servizzi tal-IVF? Insaqsi. Domandi li qed jagħmlu n-nies daw kollha fuq il-protezzjoni u t-tisħiħ tan-negozji. Fejn qiegħda l-oppożizzjoni? Insaqsi mbagħad ukoll lil kull wieħed u waħda minnkom lil min tafdaw fuq l-ekonomija u l-ħolqien tal-impjiegi u x-xogħol. In-nies isaqsu wkoll fuq il-politika tal-enerġija. Lil min tafdaw? Lil min tkellem bla pjan jew lilna li wettaqna u qed inwettqu? Min temnu li se jibqa' jsaħħaħ is-servizzi soċjali? Lil min tafdaw biex jiżgura li ma jikbirx il-gap bejn dawk li sejrin tajjeb u dawk li waqgħu lura? U fuq kif se nkomplu naraw li nkomplu ngħixu ħajja tajba? Dawn huma l-koll mistoqsijiet importanti li jistaqsu n-nies. U li fuq kollox qegħdin ifasslu l-għażla tagħhom bejn dan il-moviment Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Tħallu l-ħadd, ħaġa waħda nixtieq, tħallu l-ħadd jgħidilkom li din hi għażla bejn xi ħadd ħażin u xi ħadd tar. Intom tafu tagħmluhom l-għażliet tagħkom u n-nies baqgħu magħna proprju għax f'dawn il-mistoqsijiet importanti għal ħajja tal-familji u n-negozji taż-żgħażagħ u l-anzjani huwa biss dan il-moviment li għandu r-risposta lihom. Perfetti le, maħniex. U risposta għal kollox m'għandniex lanqas. U lanqas nippretendu li jkollna. Imma
U hemm id-differenza fundamentali. Qed naħdmu ta' kuljum biex intejbu l-ħajja tan-nies, ta' uliedna, tal-pensjonanti, taż-żgħażagħ, tal-anzjani tagħna u tal-persuni fi żvantaġġ. F'dan kollu mbagħad li qed nitħaddet magħkom illejla, hemm messaġġ ieħor li nixtieq inwasslilkom. Inżommu saqajna mal-art. U jekk taraw lil xi ħadd jolli rasu jew juri sens ta' arroganza u jaħseb illi ħadd ma jistalih, nitlobkom twidbuh. Għax min jaġixxi hekk ma ħajsib ebda ħajt ta' kemm minni. U din tot għall-ikbar sal-inqas wieħed li jimmilita f'dan il-moviment. Jien, l-ewwel wieħed. 18-il xahar ilu, ftit qabel anzi, ħriġt onqi f'mument li kien diffiċli għall-pajjiż, kien diffiċli għall-partit ukoll. U mhux lest inħalli dan imur għal rieħu. Aħna qegħdin hawn biex inservu u nagħtu lura dak li n-nies qegħdin jagħtuna bil-fiduċja tagħhom. Iva, kellna bżonn riformi radikali fil-mod kif immexxu lil dan il-pajjiż lejn wieħed li jemmen f'governanza tajba, b'istituzzjonijiet b'saħħithom li ma jħarsu lejn wiċċ ħadd. Jien konvint mis-saltna ta' dritt bħala avukat li għext fil-qrati tal-ġustizzja għal numru ta' snin. Intrinsikament nemmen fis-saltna ta' dritt. U se nara li ssir ġustizzja ma' kulħadd. Saħħaħna, għamilna riformi kbar, saħħaħna l-istrutturi tal-pajjiż u l-liġijiet li wasluna biex istituzzjonijiet internazzjonali li qabel kienu kritiċi sew ta' pajjiżna. Il-Council of Europe, il-Venice Commission, il-Manival. Irrikonoxxew il-koll il-progress kbir li għamilna fil-qasam tal-governanza tajba, fil-qasam tas-saltna ta' dritt. Bidliet kbar li saru mhux biss fi żmien qasir, iżda fi żmien li konnet nilqgħu għall-isfidi bla preċedent li ġabet magħha l-pandemija. Issa dil-ħidma kollha li kienet waħda bla sigħat u bla waqfien. Ma kienx biżżejjed biex nevitaw li l-FATF tpoġġina fl-lista ta' osservazzjoni. Ħanamela ċara. Nemmen li din kienet deċiżjoni inġusta fuq pajjiżna u li jistħoq ilna ferm aħjar minn hekk. Imma nirrikonoxxu wkoll li dan ifisser li rridu nikkonvinċu aktar. Il-ħafna riformi li wettaqna sissa irridu naraw il-frott tagħhom jinqata'. U hemm inżommu l-bilanċ. Imma tant nemmen illi in-negozju, l-investiment li qed nattiraw lejn pajjiżna huwa wieħed serju. Tant nemmen illi l-investituri Maltin huma serji li dan l-iskrutinju fuq pajjiżna se jwassal biex isaħħaħna iżjed u mhux biex idajjifna. Mbagħad bis-saħħa tal-stakeholders kollha nemmen konvintanzi li din l-isfida wkoll se jirnexxilna nibdluha f'opportunità. Għax qed tagħmlu riformi li qed iħallu l-frott u l-realtà hi li ħadd ma kellu l-kuraġġ li jagħmilhom għal 20 sena sħaħ jekk mhux iżjed. Għalhekk nibqa' inkun miftuħ u nitkellem dwar dan is-suġġett għax irrid li kif dejjem kont nibqa' onest mal-poplu. Dan huwa l-mod kif pajjiżna irid iqum u jaffaċċja l-isfidi ta' qudiemu. Min issa, anzi, ftit tal-jiem ilu beda l-proċess biex nippreżentaw budget li jrid ikompli jibni fuq il-budgets ta' qablu,
imma li fih nuru wkoll il-viżjoni ta' pajjiż isbaħ fejn noħolqu sens ta' bilanċ għal darb'oħra u sostenibilità. Budget li jirrifletti r-realtajiet li għaddejna minnhom f'pandemija kiefra illi ħakmet lid-dinja kollha u li għadna ma għaddejniex minnha kompletament. Ma xrajna f'pajjiżna. Żammejna in-nies fl-impjieg b'sew aktar minn €9 biljun li investejna fil-weight supplement u dan is-sens ta' fiduċja mhux biss salva l-impjiegi imma għenna noħolqu saħansitra impjiegi ġodda. U llum nista' inħabbrilkom għaw il-lejla li għandna 3 kumpaniji kbar tal-manifattura li informawna fl-aħħar ġimgħat b'investiment multimiljonarju għażmien li ġej. Dan l-investiment li iżommilna is-suq tax-xogħol b'saħħtu. U ftit qabel ġejt hawnhekk aħbar sabiħ oħra, ġejt informat li l-ġimgħa li għaddiet mill-istatistika li ġbarna kellna anqas minn 1,600 persuna fuq ir-reġistru tal-qatt. Anqas minn 1,600 persuna fuq ir-reġistru tal-qatt. Lanqas li qatt kellna fl-istorja. Lanqas qabel il-pandemija ma qatt konna taħt l-1,600 persuna jirreġistraw. U dan fil-waqt infakkarkom li f'pajjiżi oħra il-qatt kompla jerfa' rasu. Dawk ir-realtajiet. U għalhekk li spiċċa żmien li nikkuntentaw bil-medja. Illum nikkuntentaw biss kull meta nilħqu l-quċċata. Imma madankollu żammejna wkoll l-aspett soċjali bħala wieħed ta' priorità. Billi investejna aktar minn €1 biljun hemmhekk fil-waqt li ma żidniex id-dipendenza fuq is-servizzi soċjali. U fil-budget li ġej se nerġgħu naraw li insaħħu l-pagi u naraw li t-taxpayer jieħu dak li ħaqqu. Insaħħu in-nefqa fuq is-saħħa, fuq l-edukazzjoni, fuq l-ispiża soċjali, imma naraw illi dan nagħmluh bil-għaqal. Min issa nista' nassikurakom li mhux se nżidu taxxi. Fl-istess ħin imma li nifhmu li t-taxxi dovuti iridu jinġabru kollha biex dal-pajjiż ikun jista' jibqa' mixi l quddiem. F'dan kollu mbagħad se nkomplu niżguraw li nżommu bilanċ importanti bejn l-iżvilupp ekonomiku u soċjali. Se nibqgħu nieħdu ħsieb il-minoranzi f'kull sens. Bħalissa wasalna biex niffinalizzaw inizjattiva sabiħa b'saħħitha li tindirizza ħafna minn dawk li l-banek tagħna mhux ituhom self. Morru biex jisselfu, biex jixtru dar u l-banek ma jtuhom self. Minħabba mart jew diżabilità ma tinħarġilhomx il-life insurance policy u allura ma jkunux jistgħu jingħataw is-self. Din se tkun inizjattiva oħra li turi li dan il-gvern ma jagħla għajnejh għar-realtajiet ta' ħadd. U li dak li jwiegħed iwettqu. Ejduli, kif stajt nibqa' ċass quddiem il-weġa' ta' dik il-persuna li mardet bil-kanċer meta kienet iżgħar fl-età. Illum fieqet. Imma xorta waħda ma tistax tixtri dara u tibni familja għax il-bank ma jridx jislifha għax m'għandix il-polza tal-assikurazzjoni. Ejduli wkoll bl-istess mod kif stajt nibqa' ċass. Meta xurilu kont kellimt lil persuna li dbati bis-cystic fibrosis li l-kwalità ta' saħħitha, l-kwalità tal-ħajja tagħha bdiet tiddeġenera għax ma setax tixtri taffordja l-mediċina li tiswa 20,000 ta' euro.
li tittoħodha kuljum għal bqija ta' ħajtek. Niftakar, ġiet ħdejja, tkellimna u qabel telqet qalt li ħajti fidek. Dakinhar nistqar li dan ma qabżit li. Imma tajta kelma u żammejta. Aħna qegħdin hemm man-nies. Huma min huma tal-inkulur huma, m'hemmx kulur tal-ġilda, fema politika, m'hemmx orjentazzjoni sesswali, Malta. Malta li rridu aħna hi Malta tal-ugwaljanza li tħobb lil kulħadd. U fuq kollox mbagħad dan huwa żmien li nirriflettu fuq kif irridu li dan il-pajjiż tagħna ikompli jissaħħaħ. U d-direzzjoni li rridu nieħduh fiha. Qed niffinalizzaw bħalissa wkoll riform oħra importanti li biha mhux se jibqa' reat il-possess tal-cannabis taħt ċertu ammont, dan qed nagħmluh mingħajr ma ninkoraġġixxu l-użu tagħha. Qed nagħmluh ukoll fil-waqt li nattakkaw l-underground market. Irridu nkomplu ukoll niffukaw il-ġlida tagħna kontra l-użu ta' sustanzi oħra illeċiti b'aktar saħħa, fil-waqt li fl-istess waqt nibqgħu nitkellmu u nedukaw dwar dan is-suġġett. Se nkomplu naħdmu wkoll biex insaħħu il-ħidma tagħna biex nibqgħu natrezzaw il-forzi tal-ordni semmihom tant tajjeb Byron qabli sabiex niġġieldu il-kriminalità, iżda fuq kollox sabiex inżommu lil dan il-pajjiż wieħed dejjem aktar sigur. Se naraw ukoll li inkomplu bi proġetti ta' tisbieħ u aktar spazji miftuħa għall familji tagħna għax nemmnu illi t-titjib fil-kwalità tal-ħajja niksbuh ukoll b'aktar attenzjoni għall-ambjent illi ngħixu fih. Għalhekk se nibqgħu nħarsu l-qudiem b'ottimiżmu u ma nħallux lil min jaqtalna qalbna. Kemm għaddejna minn mumenti jibsin fl-aħħar 18-il xahar. Kemm kienu ibsin da 18-il xahar. Imma qatt ma qtajna qalbna. Irridu nkunu flimkien fi żmien li ġej biex inwettqu din il-ħolma li għandna ta' pajjiż li jkollu l-ogħla standards, ta' tmexxija tajba, ta' infrastruttura, ta' ambjent isbaħ, ta' livell ta' għajxin aħjar għal kull min jgħix f'pajjiżna. L-għażla lil min se tafda il-pajjiż f'dan iż-żmien kruċjali qatt ma kienet iżjed ċara. U għalhekk li hemm bżonn l-esperjenza fit-tmexxija. Ta' min jibqa' kalm u determinat quddiem l-isfidi li niffaċċjaw. Għalhekk hemm bżonn ta' enerġija u onestà biex dan il-pajjiż dejjem immexxuh il quddiem biex flimkien nibqgħu nibnu pajjiż aħjar għall-lum u għal-għada. Nirringrazzjakom. Grazzi Prim Ministru Robert Abela tal-indirizz tiegħek f'din il-konferenza ġenerali u issa nistieden lill-mara tal-Prim Ministru sabiex takkumpanjah viċin il-podium lil Dr. Lydia Abela sabiex tkun tista' issellem lil din il-konferenza ġenerali wkoll. Grazzi Prim Ministru u grazzi Dr. Lydia Abela. Ekku, allura jena niddikjara issa lil din il-konferenza ġenerali magħluqa. Nirringrazzjakom ħafna u l-lejl tajjeb.